kem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jina marriġ jizda joġobni li ħerġaluna mitri ħazina u jibda Għatuni widen u għersu leħa jisimu leħni u tiħdu r-rom għatna mel-makum jibqa l-dejem mirim ħajti skot il-wedin L-odwa tajba lil kulħadd lilkom u dawk li qegħdin isegbuna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li ħal passjoni u l-mewt għalina l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Ħudu sejrin niċċelebraw din l-Ewkaristija, jiġifieri se nġeddu fuq l-artal mingħajr it-tixrid tad-demm dak li ġara fuq il-Kalvarju. Biex inkunu denji ejjew nitolbu l-mulej jaħfrilna. Nistedinkom sabiex tagħmlu toffru l-intenzjonijiet tagħkom ta' din il-qudiesa. Min-naħa tiegħi se noffrija r-ruħ Emmanuel Gawċi, il-familja Gawċi u Kamilleri. Nejdu fl-imkien nistqar l-Alla li jista' kollu u lilkom ħuti bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt. Għalek nitlob l-imqazz l-anġeli u l-qat. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitina u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. Ħares mulej lill-familja tiegħek u żomm sħiħ fiha t-tagħlim li hija tikseb bl-emejjel tajba tagħha. Ibqa' farraġa bil-għajnuna tiegħek sa ma twassala fil-għena tas-sema b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. L-dewwa tal-profeta qalu: ejjew nonżbu nasba lil Ġeremija għax il-liġi ma tonqos lill-qassis, lanqas laqal lill-għaref jew il-kelma lill-profeta. Ejjew noqtluh bil-sienna u ma nagħtux aktar każ ta' kliemu. Għatini widen mulej isma' kliem dawk li huma kontrija. Jaqgħu il-ġid jitħallas bid-deni għax huma ħafru ħofra l-ħajti. Ftakar kif jien waqaft quddiemek biex nitkellem għal-ġid tagħhom biex twarrab il-korla tiegħek minn fuqhom. Il-kelma tal-mulej. Nħajl l-Alla. Mulej, fit-tiba tiegħek eħlisni. Mulej, fit-tiba tiegħek eħlisni. Oħroġni mix-xibka li ħbew għalija għax inti l-qawwa tiegħi. Fidejk jinnerħi ruħi, int teħlisni. Mulej, Alla tas-sewwa. Mulej, it-tiba tiegħek eħlisni. Asmajt l-għajdut tal-kotra fuqi
biża minn kullum kien madwari, jiftemu bejnietom kontrija, jonżbuni biex jeħduli ħajti. Mulej, fit-tieba tiegħek eħlisni, imma jien fik nittama, mulej. Jien ngħidlek, Alla tiegħi int, fidejk hi xortija. Eħlisni min jitledewwa, min dawk li jeħduha kontrija. Mulej, fit-tieba tiegħek eħlisni. Inqumu għall-Evanġelju. Gloria u tifħin lilek Kristu. Jiena d-dawl tad-dinja, jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien huwa utila lejn Ġerusalem fit-triq Ġesu sejjaħ li 12 weħidhom madwaru u qalilhom: Araw, issa aħna tilgħin Ġerusalem u bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-qassisin il-kbar u l-kittiba, dawn jaqtawilu għal-mewt, jerħuh f'idejn il-pagani biex jiddieħku bih u jagħtuh is-swat u jsalbuh u fit-tielet jum iqum. Imbagħad resqet lejh u lied Zebedew flimkien ma' wlieda u nxteħtet qudiemu titolbu xi ħaġa. Xi trid staqsija? U qaltlu ordna li dawn iż-żewġ uliedi joqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xelluk fis-saltna tiegħek. U Ġesu wieġeb: ma tafux x'intom titolbu, għandkom ħila tixorbuh il-kalċi li se nixrob, li se jkolli nixrob jien? Qalulu għandna. Għalilhom il-kalċi tiegħi tixorbuh iva, imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew ix-xelluk tiegħi din mhijiex ħaġa li nagħtiha jien, imma hija għal dawk li għalihom hi imħejjija minn missieri. L-10 l-oħra meta semgħu dan inkurlaw għaż-żewġ aħwa, imma Ġesu sejħilhom u qalilhom: tafu intom fost il-pagani il-kapijiet qegħdin biex jikkmandawhom u l-kbarat biex iħaddmu fuqhom is-seta. Fostkom m'għandux ikun hekk, imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun għaddej tagħkom, u min irid ikun l-ewwel fostkom għandu jkun l-sir tagħkom. Hekk ukoll bejn il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għal kotra. Il-kelma tal-mulej. Minni tantaw xtejt, tantaw tagħlim fuq il-qari għadna kemm smajna li ma nafx naħa nibda, ma nafx hux mill-Antik Testament jew mill-Ġdid Testament għax waħda din kemm sabiħ il-qari, l-iskrittura, il-Bibbja. Ħanejt ħsieb fuq l-ewwel lezzjoni. Ġeremija profeta. X'kien ix-xogħol tal-profeti? Li jgħalmu. U jgħalmu mhux li jfet lilhom huma hawn il-qawwa tal-kittieba tal-iskrittura jgħalmu dak li jnebbaħhom l-Ispiritu Santu. Għalhekk l-iskrittura hija mnebħa mill-Ispiritu Santu u ma fija żbalji u toqgħod ta' żminijiet kollha u l-bnedmin kollha tad-dinja huma fejn huma il-Bibbja l-iskrittura toqgħod tagħlihom għax huwa l-Ispiritu Santu li dawwal il-kittieba biex Issa għandna raġel
jgħallem Ġeremija. Dan wettaq il-missjoni tiegħu fil-belt ta' Ġerusalem fejn kien hemm it-tempju. Jaħarqu l-annimali u joffru s-sakrifiċċji. Il-Vanġelu tal-Ħadd sa nisemgħu xi ħaġa fuq hekk. Meta Ġesu qalbilhom l-imwejju sarfu l-flus u negozju. Basta minn għalihom joffru s-sakrifiċċji. Ġeremija qallhom bidlu ħajjitkom imbagħad offru s-sakrifiċċji. Tisparalix il-mortali ma nafx ta' kemm imbagħad qed tgħix ħajja fid-dnub. Miġġieled ma' Alla hemm il-qofol. Allura n-nies min flok għaw l-ironija tal-ħajja, tof għaw l-ħajja kemm hi. Min flok ma rringrazzjawh il-Ġeremija għax qed jiftħolhom għajnejhom u qallhom l-eżilju imdendel fil-rejb fil-fatt hekk ġralhom. Min flok ma rringrazzjawh neħilsu minnu inwarbuh ara kif smajna. Ejjew nonżbu nazba lil Ġeremija inneħħuh minn magħna u nwarbuh. Kien dawla għalihom nigżilhom il-kuxjenza tniggżhom. Bidlu ħajjitkom. Neħilsu minnu. Ejjew isemgħu din kemm qawwija l-aħwa kemm qawwija, isemgħuha kemm qawwija. Ejjew noqtluh biex. Mhux nisparawlu mhux bix-xapla, mhux bis-sikkina, le, x'waħda din. Ejjew noqtluh bil-sienna. Ġifieri naqalgħu fuq u nikdbu fuq u nħawdu fuq bil-sienna. U ma nagħtux isemgħuha sewwa, u ma nagħtux aktar każ ta' kliemu, tat-tagħlim tiegħu. Għax tagħlim. Imbagħad anke s-san responsorjali, isemgħu kemm hu sabiħ s-san responsorjali. Oħroġni mix-xibka l-eħbew għalija. Eħlisni mulej. Għax smajt l-għajdut tal-kotra kontrija. Is-salm is-sadan, għara kemm jaqbel mal-ewwel dan kollox magħżul l-aħwa tafux. L-Knisja tagħna is-salm magħżul biex jaqbel mal-qari jikkoordinaw fl-imkien. Imma mbagħad is-salm jagħtina raġġ ta' dawn, imma jem fik nittama mulej fejk. Alla tiegħi int fidejk i xortija. Kemm jagħmlilna kuraġġ, kliem bħal dan. U kompli jitlob is-salm issa, eħlisni mill-edewwa u minn dawk li jaħduha kontri, eħlisni mulej, eħlisni. Mela dan l-ewwel qari u s-salm. Imbagħad ħanejt kelma fuq il-Vanġelu. Ġesu hawnhekk hawn tħabbira preċiż minn xiex kellu jgħaddi. Araw, tilejn Ġerusalem, veru, il-verb tiela Ġerusalem, għax Ġerusalem hija mibnija fuq l-orja fuq muntanja kbira 770 metru fuq il-livell tal-Baħar Mediterran. Għana bajnu tilejn Ġerusalem, jew niżlejn minn tilejn. U bin il-bniedem se jingħata f'dejn il-qassisin il-kbar u l-kittiba. U dan x'jagħmlulu? Isemmu preċiż. Jaqtawilu għal-mewt, ekku s-Sinedriju, Anna u Kajfas u Pilatu. Jerħoħ fidejn il-pagani. Fidejn il-pagani jiġifieri, jerħoħ fidejn dawk li mhumiex Lot. Allura u referenza għal-Rumani. Għax is-soldati Rumani ħadu parti kbira, kemm Ponzju Pilatu Ruman laqa taħħilu għal-mewt, il-Ġesu, jarħuħ fidejn u jiddieħku bieħ. Dik il-dak is-saat bil-lejl
għand Pilatu jgħamdulu wiċċu u jobsqulu għajma. U ġebdulu l-leħja u jgħidu l-waqta mejn. U tuħ qasba fuq dan kollu fil-Vangelu qiegħed jiddieħku bih. U jagħtuh is-swat. Isemma kemm preċiż Ġesu. Jagħtuh is-swat. U wisalbuh. Ġesu ma setax jitkellem iktar ċar minn daqshekk. Ma baqa' kollox, baqa' l-fulkru, iċ-ċentru. Fit-tielet jum iqum. Il-ħajja ta' Ġesu ma tispiċċax fil-14 l-istazzjon fil-qabar, jonqos wieħed, l-aqwa wieħed, il-qabar lem Ġerusalem, dejjem miftuħ. Kieku jkollu ħejn infissrilkom il-qabar ta' Ġesu meta fetħuh ftit snin ilu. Il-qabar tielet jum iqum. Dan uħuti l-eżis. Wara dan mixjejn aħna, mhux wara minnu tellief, wara minnu rebbieħ, wara minnu dawl. Għala volja bħalma ġrawlu Ġeremija rridu nħabtu biċna mad-diffikultajiet ta' madwarna u għadda żmien ta' hekk u iva u Ġeremija waħna bħalu jekk irridu nimxu wara Ġesu, irridu nħabtu wiċċna ma' dan il-kwalità. Imma nħarsu lejn il-frażi u l-verità ta' Ġesu fit-tielet jum iqum. Aħna mixjejn wara dak li qam u dak li huwa rebbieħ u jirbaħ. Inqumu bil-wifqa. Ġesu ġie fid-dinja biex jagħti ħajtu fidwa l-kotra. Nitolbu ngħidu mulej salva il-mifdijin tiegħek. Għal komunitajiet insara biex iqisu bħala privileġġ id-don li jaqdu l-foqra. Nitolbu għal dawk li huma akkużati, ikkundannati, torturati inġustament f'pajjiżi fejn id-drittijiet tal-bniedem huma disprezzati. Nitolbu għal dawk li matul dawn il-jiem qegħdin jisimgħu l-kelma t'Alla biex din iddawwalhom u tbidlilhom ħajjithom. Nitolbu. Mulej Alla tagħna ilqa' dawn it-talbiet u ibqa' dejjem magħna bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ħares lejn il-vittma li sejrin nofrulek u għal qima li qegħdin natuk urina t-tieba tiegħek u ħolna mill-irbit ta' dnubietna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Nidsu ħajr il-mulej Alla tagħna.
sewwa u xieraq ta' sew mulej misser qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int għas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina, jinqdew bil-ġid li jgħaddi u iżjed jintrabtu miegħek. Għalhekk mal-qaddisin infaħruk u intennulek bla qeda qaddis. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati. Ħajl ħobs, raddi l-ħajl, qasam ta' id-dixxipli tiegħu għalilhom ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġa raddi l-ħaj, tali dixxipli juqal ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi salvana. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħol tilqana hawn quddiemek biex naqdukom iċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddija tiegħek Emanuel Gawċi, il-familja Gawċi u Kamilleri. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Sant kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk magħna u fostna għandna lil Ġesu, il-misteru kbir tal-fidi tagħna. Ejju għalhekk insaħħu din il-fidi billi ngħidu t-talba li Ġesu stess għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna. ħobs. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni
għatina fit-tiba u ħin għatijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Nejdu fl-imkien ħaruf ta' Alla. Dannu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja u tagħna ħin aħna dal-għodu mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej. Iżda għejt kelmu. Ġesu tiegħi rasek l-għażiża min jigżlek dak ix-xew kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu tgħajjeb ħafer Ġesu tiegħi min kellu l-ħila jerfa' idu fuq ħaddejk kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu tgħajjeb ħafer
Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nitolbu. Mulej Alla tagħna intajtna dan is-sagrament imqaddes bħala ran tal-ħajja ta' dejjem. Għamel li ju ikun għalina ta' għajnuna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu s-Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inselmu l-Madonna, slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Madonna Tapini, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-ġurnata tajba l kulħadd. Kienet imbikkiħa l-om ħdejn bina fid-batiħa fuq salib imdenen ta' din l-om il-qalb maqsuma f'dak li mrar bluġieħ mitmuħa jifet sejfin kem dbatiħa f'qalb uġuħa li madwejja li nifniħa ħasset l-om jimbirka meta jmut il-ġisem tagħna ħamel int li r-ruħ tistana dawlu seb il-ġen